Biex tfasslu ir-rotot il-ġodda bħala parti mir-riforma ta' trasport pubbliku l-Gvern ħallas 400,000 euro f'konsulenzi. Minkejja kollox iżda dawn ir-rotot ħolqu diffikultajiet kbar tant li kellu jsir fihom numru qawwi ta' tibdil u għadhom joħolqu problemi sal-lum. Jirriżulta fil-fatt minn tarif uffiċjali moti mill-Ministru Wastingat għal mistoqsija tad-Deputat Laburista Joe Mizzi il-riżultat tat-tibdili li sar f'dawn ir-rotot fl-ewwel 6 xhur tal-operat tagħha f'pajjiżna, il-Gvern kellu jħallas lill-Arriva 1,700,000 euro. Din l-ispiża addizzjonali għall-Gvern kienet tkopri spejjeż biex inġibu iktar charabancs, biex inbidlu l-kuluri ta' numru ta' charabancs, biex ġew subcontracted numru ta' rotot u biex sar reklamar dwar it-tibdil fir-rotot. Kellhom jiġu installati wkoll 460 bus stop iktar minn dak li dwarhom kien hemm ftehim fil-kuntratt oriġinali bi spiża ta' iktar minn 320,000 euro. 240,000 euro oħra ntefqu fuq il-kiri ta' 17 charabank għal 4 xhur sħaħ sakemm sar xogħol ta' refurbishment fuq numru ta' charabanks illi kienu jintużaw fis-servizz l-antik u l-Arriva xtrat mingħand Transport Malta. Biex dawn 17 charabank jinġibu Malta kellhom jintefqu 150,000 euro oħra. Jirriżulta li minn Lulju tas-sena l-oħra meta daħlet fis-seħħ riforma tat trasport pubbliku, l-Arriva ingħatat 10 miljun euro f'sussidji. Fil-Parlament sar magħruf ukoll illi skont il-ftehim li l-Gvern għamel mal-Arriva minn nofs is-sena d-dieħla sa nofs l-2015 l-Arriva ser tingħata ma' 17 miljun euro oħra f'sussidji.